Bħalma m'għandna l-ebda kontroll fuq mart u kundizzjonijiet fiżiċi, hekk ukoll is-saħħa mentali mhix deċiżjoni tal-bniedem. Kliem id-deputat Mario Gallia li tlieta filgħodu indirizza konferenza organizzata mill-Partit Laburista bit-tema Poplu b'saħħtu, pajjiż b'saħħtu, fejn tkellem dwar il-battalji li jaffaċċja kuljum minħabba sfidi mentali. Di mhix l-ewwel darba li Mario Gallia tkellem pubblikament dwar is-saħħa mentali. Iżda fil-konferenza tal-Partit Laburista tkellem fid-dettall dwar l-esperjenza u mumenti ebsin ħafna ta' meta kien f'xifer li jtem ħajtu. Mario Gallia mela ċara li s-saħħa mentali m'għandha qatt tkun ippolitiċizzata, imma fl-istess ħin ifisser li huma l-politiċi li rridu jagħmlu differenza lil eluf ta' persuni li għaddejjin minn problemi fis-skiet. Qal li jataw skiet li jtarrax fuq is-saħħa mentali u faħħar l-inizjattiva tal-Partit Laburista li anki fl-eqel ta' kampanja elettorali ta' priorità lil dan is-suġġett. Meta ninsabu l-luppjati f'kampanja elettorali, naħseb huwa tajjeb ħafna li nifqu għal ftit moment illum nitkellmu fuq ħajja sana u problemi ta' saħħa mentali. Imma jien bi-stil tipiku żejtuni tiegħi u żejtuni kburi. Ngħidilkom jien qiegħed bħal ħafna oħrajn imbagħad minn problemi ta' saħħa mentali. Mario Gallia spjega li beda jbagħti minn depressjoni meta kien segretarju parlamentari, ironikament responsabbli mis-settur tas-saħħa u l-kura mentali. Qal li fuq parir tal-psikjatra tiegħu iddeċieda li pubblikament jitkellem dwar l-isfidi li kien qed jaffaċċja kuljum. Beża li din kienet se taffettwa l-karriera politika tiegħu u fil-fatt hekk ġara, imma mhux bil-mod li ħaseb hu. Affettwat il-karriera politika tiegħi iva. Imma mhux għax ma ġejtx lajt għax kombinazzjoni jew le fl-elezzjoni ta' wara żidt il-voti. Affettwajt il-karriera politika tiegħi fis-sens tajjeb li ħafna drabi waqt il-home visits u l-kontatti li kolli man-nies, ħafna nies bew ħossuhom aktar komdi jitkellmu miegħi fuq problemi ta' saħħa mentali tagħhom jew tal-qraba tagħhom. Viżibilment emozzjonat tkellem dwar episodju sentejn ilu meta sab ruħu fit-tarf tardum f'Għawdex. Kont ix-xahar Għawdex imma kull meta kont noħroġ innutajt li kont nimxi ma dejjem nersaq immur infittex f'post fl-irdum minn fejn sa naqbes. Rrid inkun ċert illi jekk naqbes kont semmut. Mario Gallia tem jgħid li s-saħħa mentali mhix deċiżjoni u appella lil politiċi biex jibqgħu jagħtuha priorità, speċjalment wara pandemija li affettwat lilna lkoll. Il-fatt li nbagħtu minn problemi ta' saħħa mentali m'għandux għalfejn ħamrilna wiċċna. U ma dawk li jġudikawna li għandhom għalfejn jistgħu. Hija l-istigma tagħhom illi għandha tħammrilhom wiċċhom u twaqqalhom wiċċhom l-art. Grazzi ħafna mill-qalb.